mhux fir-remit tal-Ministru responsabbli, mhux fir-remit taċ-Chairman tal-PBS. Minkejja li anke l-Awtorità tax-Xandir ammettiet li l-Istazzjon Nazzjonali kien sbilanċjat fir-rapportaġġ u ordnat rimedju għal dan, fil-qorti il-Ministru Carmelo Abela, responsabbli mix-Xandir Nazzjonali kif ukoll iċ-Chairman tal-PBS, farfru kemm felħu dwar dan l-isbilanċ li kommettew fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u t-tnejn qalu li mhux fir-remit tagħhom. Il-ġimgħa fil-qorti komplet tinstema l-kawża kostituzzjonali miftuħa mill-Partit Nazzjonalista kontra l-Awtorità tax-Xandir, il-Public Broadcasting Services u l-istess Ministru responsabbli mix-Xandir Nazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista fetaħ din il-kawża wara xhur ta' appelli u bosta tentattivi, inkluż b'konferenzi tal-aħbarijiet u saħansitra biżjara tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg fl-Awtorità tax-Xandir biex jiġbed l-attenzjoni tal-Awtorità u tal-PBS dwar il-propaganda laburista kontinwa u l-iżbilanċ sfaċċat fuq ix-Xandir Nazzjonali. F'seduta li ħadet 4 sigħat u li għal darb'oħra kienet ikkaratterizzata minn strateġija min-naħa tad-difiża tal-Istazzjon Nazzjonali biex ikompli jittawwal il-proċess, l-imħallef Grazzjo Merċieqa li qudiemu qed tinstema l-kawża fakkar li din hija kawża li qed tinstema b'urġenza. Mistoqsi dwar l-ordni mogħtija lill PBS mill-Awtorità tax-Xandir sabiex jagħti rimedju lill-Partit Nazzjonalista u għaliex da mix-xhur biex ġie eżegwit, il-Ministru Carmelo Abela qal li l-Partit Nazzjonalista qatt ma talbu li l-ordni tiġi eżegwita u li ma jimpurtax li din l-ordni damet ħafna biex kienet obduta. Mark Samut, Chairman Eżekuttiv tal-PBS mitlub jitla' t-tieni darba fuq il-pedana tax-xhieda qal li hu ma jidħol f'xejn u ma jafx x'ġara. Bl-avukat Paul Borċi-Rivir, li qed jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista f'din il-kawża, jesprimi x-xokk tiegħu għal din l-istqarrija. F'mument minnhom il-qorti rrimarkat ukoll li donnu ħadd mhu jieħu responsabbiltà għal dak li seħħ. F'din il-kawża li se tkompli tinstema fit-8 ta' Marzu l-Partit Nazzjonalista huwa rrappreżentat ukoll minn Francis Zamid Dimek, filwaqt li għall-PBS der l-Avukat Mark Vassallo, għall-Awtorità tax-Xandir der il-Professur Ian Refalu u għall-Ministru Carmelo Abela der l-Avukat Chris Ciglia.